Il-Fondazzjoni Liza Marie kundannat deċiżjoni tal-qorti u ttimbrata bħala korriment tal-ġustizzja wara li anzjan instab ħatib b'abbuż sesswali fuq minuri iżda nħeles minn sentenza ta' ħabs. Il-każ huwa dwar anzjan ta' 60 sena li kien ammetta li stupra t-tifla ta' ħabib tiegħu fil-perjodu minn kellha 12 sena sakemm għalqet 16 sena u nstab ħati weħel sentenza ta' sentejn ħabs iżda r-raġel ħeles il-priġunerija wara l-appell minħabba li kien għadda żmien ta' 5 snin mindu seħħ il-każ. Dan hekk kif beda jaffaċċja l-akkużi fl-2015 mentri l-abbuż seħħ bejn l-2005 u l-2009 bil-konsegwenza li l-każ ġie preskritt. Dan qajjem oġġezzjoni mill-Fondazzjoni Liza Marie li fistqarrija nnotat li l-liġi qed tappoġġja lil min iwettaq reat minflok lil vittma tifla li ma setgħetx tiddefendi lilha nnifisha. Fid-dawl ta' dan il-Fondazzjoni Liza Marie ddeskriviet il-liġi bħala waħda bla sens anke għaliex l-akkużat se jitħalla liberu bil-possibilità li jħassar ħajja tfal oħra. Tappella għalhekk biex il-preskrizzjoni titneħħa minn każi fil-konfront ta' tfal u li l-liġi tiġi aġġornata biex it-tfal ikunu protetti u allura titwettaq ġustizzja f'kull każ li jwassal biex iħassar il-futur ta' tfal. Il-Fondazzjoni tinnota wkoll li f'dan il-każ l-akkużat ifranka wkoll li jismu jitniżżel fuq reġistru ta' persuni li jwettqu offiżi relatati mal-abbuż sesswali, xi ħaġa li tappella li għandha tinbidel. Isir appell ukoll biex dan ir-reġistru jkun jista' jiġi aċċessat aktar faċilment u b'xejn minn kull min jimpjega nies li jkollhom xogħol relatat ma' tfal. Tistaqsi għaliex xi ħaġa tant sempliċi imma importanti qed tieħu tant fit-tul biex tiġi indirizzata. Il-Fondazzjoni Liza Marie għalhekk appellat lill-awtoritajiet biex jindirizzaw din il-kwistjoni malajr kemm jista' jkun fl-interess tas-sigurtà tat-tfal.